Rajt? Stenna naqra Daniela x'għandna filmat qabel ma tidħol mill-inti taqbad u tidħolek bil-mobile f'idejk għaljenat. Le, ma tnaqqas ħadna selfie ħasra. Ejja ħana raw il-filmat flimkien. Naħok fis-selfie x'affarijiet. Stenna naqra ħana raw il-filmat. Rajta fil-kodba jgħidulek ma' snin li l-kontentizza timxi man-norma u mal-ħin. U dak li justramp il-fors u ħażin palli kieku l-imħabba tqis bil-kejl u blużin. Iżda jiena biss naf il-mod kif kien jaf jaqsam il-ħsieb bejn Edin sew, li issa ġi kontaminat bit-teknoloġija moderna wkoll. Issa daqshekk. Issa daqshekk, isma', aħjar ngħidu vera, xorta għalet xi ħaġa tajba tipo qegħdin fuq il-mobiles. Imma għandhom raġun daw. Tiqbad tħaltek fuq il-mobile. Għax għadna nofs il-kunċert u għadna ħadna selfie. Ma Daniel selfie għaw waqt kunċert għaw dan nies kollha. Għax sorry, ħanajdilkom bejnietna. Jiena l-korazon, peress li ma tantx tifhem fit-teknoloġija ngħidilha nannazon. U hija Daniel qudiem kulħadd waqgħet l-art marrilli. Isma', is-selfies tiftakru dak ir-reklam tal-kafe ogni momento e quello giusto. Ġifieri is-selfies jew l-istessu kif tajtilhom inti wkoll, ogni momento e quello giusto, ġifieri tista' tieħdu il-ħin kollu. Ma anki waqt kunċert. ħanna rikda wara fejn ħadu, ħaseb wara aħna ta' tfal ġwar, ara. Waqt li tkun qiegħed tagħmel toilet u tara lil ieħor bil-patata barra, mela. Ara l-pulizija qed jieħu selfie biex juru l-apprezzament u l-pulizija jgħidlu qed napprezza dak is-selfie li qed jieħu. Eżatt, qabdu. Ara kemm qed ixejjerlu ħelu. Bwieħed qed ixejjerlu. Ovvjament, jekk ikun qed jaqbad x'imkien tat-attività nar, l-ewwel jieħu selfie dak il-background taħsibu x'imkien ieħor. Eżatt, uniku. U mbagħad titfid-dar. Eżatt, ħajilħaq jgħaddi l-ħin. U mbagħad tieħu selfie ma tintefa' mbagħad. Eżatt, u iktar ikollok preġi għax tkun tfejt. Fejt ħatarġa taraħ il-dak, Dan ukoll Daniel. U selfie miegħu qabel jitla'. Tal-aħħar di. Tal-aħħar. X'taħseb? Ara veru, waqt li wara li urejtni daw. Veru il-każ li ogni momento kollu ġustu anke waqt konċertu. Nieħdu selfie? Jiena wint. Jimporta? Mela dan taqsu ħaġa ma jiġix ta'. tagħmel? Issa inti durt jom naqal patata mhux ħajdejju. Skużawni. U nagħmlu hekk ara. Arrajt. Kif ġejna? Ifhem nillaw, jiena Ċekkja wentu naqra. arrajt imma sorry ħanajdilkom iskom mejtin, Nistgħu tagħmlu naqa background iswed. Issa ħana nagħmlu li background ħana kif ikun. Għal xejn qed titkellem mhux ma jinstemax fis-selfie. Imma tipollu jdejkom u Naqra moviment, insomma, ma tlieta nagħmlu l-om hekk. Għajdom int, għax jiena konċentrat fil-ritratt. Alright. Tlaqna. Mela wieħed, Tnejn? tnejn, Tlieta! tlieta. Kif ġew għajt? ħanara, sten, U sa ħanara. daħħin ngħid. U ejja, għondi momento e quello ġusto. Mela, ħanara. Ċekkja naqra. Ifhem, tajbin l-udjenza tajba Halloween, pero l-inkwadratura Inkwadratura, xi ġifieri? għandna bżonn otem. Istan. Daniel, dik x'inhi? This selfie stick. U dik minn fejn ġibta? Anzi tgħidli xejn, tgħidlix. Mela, Ma di nix nkun naf minn di fejn faċli ħafna nasinju, di twaħħalek, ara, tagħmel lek, u mbagħad li tagħmel lek, twaħħalla daqsxejn di, isnu qed nagħmel teleshopping. Twaħħalla di, u mbagħad hawnhekk ikollok buttuna ddawwar, għamlu l-moviment, aħna rakom, Ma tlieta sewwa? Ara, ma Wieħed. video ħaresbet. Tlaqna ejja, alright, foto, tlaqna korazon, Wieħed, bil-maqlub biex qed inġib il-mużiċisti u ma tantxu ma sbieħ. Tlaqna. Wieħed, tnej, naqa' moviment, hey! tlieta. Tara. Issa ġie perfett suppost. Issa ġi tajjeb, tista' żomna naqqa selfie stick, insomma ħalli għax fint. Nalquha ara naqqa sinjura kemm ikomda. Dik in-nanna ta' Nan, insomma ħalli għan namlu selfie stick. Li namlu neditjaw nan, għalik nan nissa mhux għalija. U namlu hashtag hawnien u tella fuq Facebook ara sejjer. Up, tella. Tella rajtu? Rajtu? X'taħseb? Wow, Issa tistgħu tagħmlu intom ukoll, tridu? Mela, orġu l-mobiles. Għantu konftit ħin. Min għandu selfie stick joħroġ ukoll lej.
Ej, ħorġu l-mobile ġed ħares mister. Anki, Nan. daw tistaw toħorġu l-mobile, sta. Inta dek bit-telesell antika. Mela, ejja, fader, uħorġu l-mobile skolla kemm intu orru għomna. Ejja, malaj. Uħorġuhom. Issa, ħantukom ftit ċans, sawa Albert Marshall, uħorġu l-mobile, ejja, dok għalli ħasra. Ħantukom il-ċans tuħorġu l-mobile u tieħdu stessu. Ejja, ħudu għala kif ħataħdu. Ħanoqogħdu l-komaw. Mbagħad iridu jagħmlu #hawnien. #hawnien, dik li hemm miktub. Mbagħad se nagħmlu bihom ir-ritratti. Mbagħad titfgħu Facebook u mbagħad ħankun nistgħu narawhom waqt il-konċert ukoll. Wejja waqt il-kunċert. Għandna teknoloġija kbira aħna. Wow. Tlaqna 1, 2, 3. Ara kemm jaf dejo, ara bil-background kollox, prosit. Orajta minnieħ? Hawnien, #hawnien. importanti li tagħmlu għadi. Carlos, alright? #hawnien. Mandux mobile, miski. Għadu blantika ta' bla kamera. Tlaqna. Kompli? Mela. Isma' Daniel, tista' tgħidli biex qed titħaq issa. Le, vera toġobni t-teknoloġija xgul. Biex qed jitħaq. Daniel. Ma tantx rajtek imtilt kemm il-nambedi għatli kif irnexxielek twaqqaf il-ħin sabiħa kif kont minkejja l-għadda is-snin inqalbu t-tifkiriet li tlifna ma' żmien intennu r-rakkont li għadda u li kien issa l-irġajt dejk erġajt fimt min jien kemm kantajna flimkien versi sħaħ mingħajr fliek tgħid ħassejtni nirtot riża lejja bil-mod dawn l-istrofi maġlin qodna tlifna l-xulxin iżda l-ħewwa tajnek terġa' tiġbidni lejk. Donni nsejt kif il-ħemda ta' dak il-lejl itli kont se titlab ma tlix għalfejn u l-pjan li fassalna malajr eb fix-xejn. Tiftakar tliet kelmiet li nsejna kisħin u l-fjamma li kienet ilha qetnin is-sodod li ħlomna li mlejna u ħallejna mifruxin. Kemm kantajna flimkien versi sħaħ mingħajr fliek tgħid ħassejtni nirtot riża lejja bil-mod dawn l-istrofi maġlin qodna tlifna l-xulxin iżda l-ħewwa tajnek terġa' tiġbidni lejk. Għajnejna jleqqu mqanqli jiftakru iż-żewġ maħbubin mixjin fl-istorja ta' xulxin id fit. Id-dinja tintilef fil-bogħod dan l-arloġġ jibda jtektek bil-mod jistennina niskopru l-xulxin mill-ġdid. Kemm kantajna flimkien versi sħaħ mingħajr kliek tgħid ħassejtni nirtot riża lejja bil-mod dawn l-istrofi maġlin qodna tlifna l-xulxin iżda l-ħewwa tajnek